F'24 siegħa l-ammont ta' fatalitajiet fi Spanja kien dak ta' 864 l-ar ċifra sissa minn mindu bdiet il-firxa tal-virus fil-pajjiż. Dan ħabar mill-Ministru tas-Saħħa Spanjol fejn issa l-ammont totali ta' imwiet fil-pajjiż qabeż id-9,000 filwaqt li l-każi konfermati pożittivi fi Spanja huma l fuq sew minn 100,000. In-numru ta' imwiet bil-COVID-19 madwar id-dinja issa qabeż l-44,000 e kif in-numru ta' dawk morda fuq skala globali qabeż 882,000. Is-sitwazzjoni issa tantija gravi li s-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti Antonio Guterres fissira bħala l-ar kriżi globali mit-tieni gwerra dinjija l-hawn. Fost l-istejjel l-aktar xokkanti jispikkaw l-imwiet ta' żewġ żgħażagħ f'Londra, tfajjel ta' 13 sena u ġuvni ta' 19 illi kienu fost dawk li tilfu ħajjithom kaġun ta' din il-marda. F'ġurnata waħda il-vittmi fir-Renju Unit żdiedu b'563. Il-President tal-Istati Uniti Donald Trump minħat jew insista li l-Amerika se tgħaddi minn ġumatejn ta' uġigħ kbir. Fi New York b'mod partikolari qed naraw il-każijiet jiżdiedu jum wara l-ieħor. B'kuntrast qed jidher l-ewwel xaq ta' tama li s-sitwazzjoni fl-Italja tista' tibda taqleb għall-aħjar. Minkejja li l-vittmi fl-aħħar 24 siegħa komplew jiżdiedu huwa ċar li n-numru ta' dawk morda mhux qed ikompli jikber kif kien qabel, xi ħaġa li kienet konfermata mill-President tar-Reġjun tal-Lombardija Attilio Fontana. L-Italja bdiet ukoll il-proċess biex tagħti bonus ta' 600 euro lil kull ħaddiem illi intlaqat minn din il-kriżi. Intant, il-kriżi li ġabet magħha l-COVID-19 waslet biex is-swieq internazzjonali u n-negozju tal-isħma madwar id-dinja komplew jieħdu daqqa l-isfel. L-ewwel 3 xhur tas-sena irreġistraw l-ar negozju fis-swieq Amerikani sa mis-sena 1987.